Se nkomplu ninsistu li jintlaqa bilanċ hekk iddikjara l-Ministru responsabbli mill-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi meta fil-Parlament kienet iwieġeb mistoqsija tad-deputata Laburista Rosjen Kutajjar dwar il-master plan li ġie propost għal Pjazza San Ġorġ fir-Rabat Għawdex u spjega li l-proċess involut li kien jinvolvi l-Awtorità tal-Artijiet tapplika mal-Awtorità tal-Ippjanar bi skont il-policies u l-proċessi tagħha jħareġ il-permess għat-twettiq tal-master plan. Kien għalhekk l-Awtorità tal-Ippjanar ippubblikat it-talba għal permess biex issir il-konsultazzjoni meħtieġa ma' kull min interessat. Kemm il-darba il-permess ikun approvat l-Awtorità tal-Artijiet imbagħad tkun f'pożizzjoni tikkunsidra talbiet għal encroachments skont il-master plan. Spjega li dan il-master plan ġie ippreżentat minħabba li kien hemm encroachments li nħarġu u xejn ma kienu uniformi ma' xulxin u anke minħabba li żdiedu l-istabbilimenti. Il-Ministru spjega wkoll li dan il-master plan jinsab fi stadju ta' applikazzjoni waqt li kien suġġett għal konsultazzjoni pubblika. L-ewwel nett illi jkollna sitwazzjoni organizzata u t-tieni li naraw li jintlaħaq bilanċ veru bil-ħtiġijiet tal-komunità, il-komunità kommerċjali u nibqgħu nirrispettaw l-użu ta' din il-pjazza. Grazzi. Għal-mistoqsija oħra tal-istess deputata Rosjen Kutajjar, il-Ministru Zrinzo Azzopardi ħabbar ukoll kif l-Awtorità tal-Artijiet nediet sejħa pubblika biex jiġu ingaġġati periti ħalli jaħdmu dwar il-master plan ta' triq il-merkanti fil-Belt Valletta.